Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil lażel li jibqa' gallerija dwar l-iżvilupp li tal-mediri jridu jagħmlu f'Manuel Island. Kienet it-Times of Malta li talbet ir-reazzjoni ta' Busuttil fid-dawl li kien għadu l-uniku mexxej li ma ddikjarax pożizzjoni dwar dan. Iżda Busuttil la rrid imur naħaw lanqas oħra, bl-iskuża tkun li qatt m'għandux tarif biżejjed dwar x'qed jipproponu l-midi. Anke jekk pubblikament ingħataw dettalji preċiżi dwar dan u saru konferenzi tal-aħbarijiet. Kien fi żmien Gvern Nazzjonalista li l-midi ingħataw il-konċessjoni tal-art għal Tinje u Manuel Island u l-iżviluppaturi jiffaċċjaw il-kritika li ma żammowx mal-ftehim għax imbuttaw biss l-interessi kummerċjali. Intant anke meta mistoqsi dwar l-investigazzjoni li se ssir b'rabta ma' dokumenti dwar il-ftehim ta' konċessjoni li jebu mill-Parlament, il-kellim tal-Oppożizzjoni baqa' ma jrid jgħid xejn. U għall-Kunsill Lokali tal-Gżira u l-Organizzazzjoni l-Ħbieb ta' Manuel Island l-ewwel li ħarġu għat-tabla ħabel kontra dak li qed ikun proposta għal Manuel Island u dawn sabu l-appoġġ tal-Prim Ministru li jemmen li Manuel Island għandu jkun pulmun għall-akwata. Tagħmel jista' jinstab kompromess li Manuel Island jkun pulmun għal dawk l-inħawi mod li ma jkunx mibni iżejjed li jekk jista' jkun ikun mibni mill-inqas u li jinstab kompromess li jkun tajjeb għal nies ta' dawk l-inħawi. Il-Prim Ministru kien kategoriku meta qal ukoll li appoġġja l-pożizzjoni tas-Sindku tal-Gżira dwar is-suġġett.